Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Ħanini, Valjo Butter, Le Naturel, All Italia, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Dembi by Greg and Elul. Bib, lura l-programm ieħor What's Cooking mi għal 25 minuta. Illum programm speċjali għax dini għal ġimgħa ta' jum San Valentino, St. Valentines Day, u llum għandi żewġ riċetti speċjali għalikom biex niċċelebraw dik il-ġurnata tal-imħabba. Illum għandi l-wart fuq il-mejda, imma żgur u ċert li jintkom m'għandkomx idea sa nagħmel b'dawk il-wart illum. Infatti, illum mhux se noqgħod ngħidilkom x'san sajjar u mhux san sajjar, mhux se nurikom filmati jew it-tratti ta' dak li se naraw finalment, mhux se nurikom xejn. Ħataraw fl-aħħar tal-programm biss, xi ħaġa verament speċjali. Mela ħanibdew. Illum waħda mir-riċetti bil-wart sa nagħmlu wkoll il-cake pops. Ħanagħmlu xi ħaġa bil-fjuri u l-cake pops flimkien. Irridu nibdew ir-riċetta tal-cake pops. Jien hawnhekk fir-riċetta semmejt il-red velvet cake. Hekk m'għandkomx red velvet tistgħu tużaw vanilla u ġast iżid ftit kulur aħmar. Jien hawnhekk fil-magna farrakt cake, isu 400 gramma cake Palmadera cake. Nerġa' ngħidilkom, hekk m'għandkomx red velvet ġast titfgħu ftit kulur aħmar. Ħanżidu hawnhekk ftit white chips, chocolate chips, ħanħalli ftit biex inżejnu. U ħanibda nħawwad. Issa, is-secret tal-cake pops huwa li b'dil-kram nagħmlu tip ta' dough. Jew bil-buttercream, jew bil-cream cheese. U ġili wkoll għamilta għalikom bil-chocolate and nut spread. Hawnhekk jien għandi il-mascarpone u kumma sa nagħmel ħanaqbad marfa jew tnejn u nżida hawnhekk ma' dik it-taħlita. Ħanagħmel oħra. Issa dik flimkien mal-crumbs sa tagħmel sa dough. Issa, wkoll ħankunu qegħdin nużaw iċ-ċikkolata. Illum qed nuża ċ-ċikkolata bajda għal din ir-riċetta għandi hawnhekk. Iċ-ċikkolata bajda għandi banju mari u ħanitfa' hawnhekk iċ-ċikkolata bajda ħalli tilħaq id-dubli għal iktar tard. Ukoll illum sa nkunu qegħdin nagħmlu għaġin frisk, vurdiri ġimgħa li għaddiet tagħmel żewġ riċetti tal-pasta. Illum se nagħmel il-pasta stess, fresh pasta, forma ta' qlub. Ok, għattilkom issa. Tajjeb. Issa ħanaraw din ir-riċetta kif għaqdet, tajjeb, perfetta. Issa biex nagħmlu l-cake pops, nabdu din it-taħlita. Faċli ħafna. U nirromblawha blalin. U dawn il-blalin nitfawhom fil-freezer. Ok? Sempliċi ħafna. Nagħmlu l-blalin fuq tray, fuq karta u nagħmluhom ġol freezer għal isu 25 minuta nofsija. U iktar tard norikom kif inkomplu dawn il-cake pops. Niftakar fil-programm tal-Halloween konna għamilna xi cake pops, naħseb kontoritkom xi ħaġa. Mela, dawn hawnhekk kif nagħmlu l-cake pops. Issa, illum issibu dawn il-varji molds. Molds forma ta' loop, ta' blalin, ta' magnums, għafu different. Issa, nixtieq nurikom kif nagħmlu għadi. Hawnhekk għandna il-forma magħmula mis-silikon u nabdu din it-taħlita. Issa, naħseb sa tkun naqra radba biex nurikom iktar tard. Ma ħantikom idea x'nagħmlu. Nabdu dit-taħlita u nafsuha f'nofs. Okay? Nabdu il-cake pop sticks hawnhekk hawn toqba u ndefsuha fin-nofs. U nerġa' nkomplu nimlew b'din it-taħlita. Issa palli għattilkom nifriżawha eżatti l-istess. Nabdu din it-taħlita, nifriżawha, jien meta jkunu kbar hekk inħobb nifriżhom minn l-inqassija.
U iktar tard namlu għan bit-ċokolata u lafi, nek għan kompli nirrombla ftit cake pops. Issa tistaw ukoll tamlu blalen, cutters differenti u dawn it-tip ta' mod. Għan kompli hawnhekk u nippreparaw għal-reċetta li jmiss. Mela jiena hawnhekk għandi dik iċ-ċokolata bajda imdoba il-misħun ili li tfejtu, u dak huwa misħun biss, ma ħallejtux ibaba, ħalli ċ-ċokolata ma nsaħnuwiex iżjed. Din se nagħmel hawnhekk nużaw iktar tard. Ħankomplu biex nagħmlu t-tieni riċetta, l-aġina friska, fresh pasta. Issa li se nagħmel hawnhekk ġol magna ħanitfa' dawn ingredjenti. Għandi bżonn 150 gramma semolina, u 100 gramma T00. So jiġib kollox xi 250. Tajjeb. Dawn se nitfgħu hawnhekk f'posta, ftit żejt ta' żebbuġa, qisu marfa, milħ, u li għamilt qabel bdejna sajjart pitravi waħda ġol forn jisnet nagħmel xi jacket potato. U mbagħad għamilt ta' pure. Vurdi din importanti għandna l-pure tal-pitravi. Ovvjament dan sajjati kulur partikolari ma' dit taħlita. U ħanżid ukoll għandi bajda sħiħa u għandi ukoll isfra ta' bajda, dawk daħlu hemmhekk. U hawnhekk se nagħmlu l-aġin frisk, fresh pasta. Issa li rridu nagħmlu huwa importanti ħafna, ħanitfala ftit iktar tqiq. Din once li naġnuha, irridu nħalluha tistrieħ għal xi sija u nofs. Importanti, okay? Once li naġnuha, once li nnestuha nagħmluha ġol cling film, ġol fridge għal sija mill-inqas. Diki. U hawnhekk iffurmajna l-aġina. Tajjeb ħafna biex norikom eżatti kif ġiet, għax għandi nofs għadu mwaħħal għaw isfel għandna l-aġina. Mela, nitfgħu l-cling film u nħalluha tistrieħ sija ġol fridge. Minna sija. Ħanamlu il-mili, ma tilkomx sa nagħmlu, ħanamlu ravioli b'forma ta' qalb bil-fresh pasta magħmul bil-pitravi u ġewwa għandna l-ġbejniet ftit ħwawar u l-pine nuts. Mela ħanamlu hekk. Hawnhekk għandna marfa pine nuts. Għandna l-ġbejniet friski. Waħda, tnejn. U għandna wkoll il-pecorino cheese. U dan se jkun il-mili għal dawn ir-ravioli. Raviol forma ta' qlub. Sa li se nagħmel ukoll ħanitfa' ftit ħwawar friski. Tajjeb, ġobon hawnhekk. Hawnhekk min jisser żball għandi ftit ħabaq. Mela ħanqatta hawnhekk ftit ħwawar, bżar u melħ u nħawdu kollox flimkien u nippreparaw biex nużaw dik l-aġina biex niffurmaw il-qlub. Hawnhekk għandi kollox lest biex niffurmaw dawk ir-raviol forma ta' qalb. Mela dik l-aġina li preparajna ħallinija ġol fridge, ovvjament biex tagħmel din riċetta għandek bżonn il-magna tal-pasta, l-fresh pasta, trid tiftaħha sizes different dejjem tażel li tniżel il-ħxuna tal-aġina. Jien hawnhekk preparajt ftit loop bl-istess aġina, għandna bżonn tlieta għal kull platt. Issa li se nagħmel ħanxarrab the edge ta' raviol naqra ilma. Għandna l-mili li għadna kif preparajna
Naqbdu iktar raġina. U nagħlqu l-qlub. Dak kollox. Tara? Mela ħanerġa' nagħmlu oħra. Sempliċi ħafna. Sa dawn huma fresh pasta, so għandhom bżonn ħin ta' tissir minuta biss. Importanti li l-ġemp jeħel sew. Sadattant. Okay, dak huma r-raviol, forma ta' qalb. Sadattant li rrid nagħmel. Ħanamlu t-salza, jien issa nippreparom, għandna bżonn 3 għal kull platt, ħanibdew nagħmlu t-salza hawnhekk. Mela jien hawnhekk fit-taġin ħanżid ftit żejt ta' żebuġ, t-salza verament sempliċi. Għandna bżonn ftit żejt ta' żebuġ hemmhekk, ftit tehm, ħanqatta' t-tehm slices, slices irqa. Tajjeb ħafna u dawk sejrin hemmhekk ġo żejt. Once li jieħdu naqra kulur, xi minuta jew 2, kull ma rridu nagħmlu inżidu il-komplement ta' ingredjenti. Għandna ftit żejt ta' dam imqaddet, ftit iktar pinjoli u ħanqatta' wkoll ftit ħabaq frisk. Nqatta' l-ħabaq sew, rrid kollox żgħir. Tajjeb, mela, ħanaraw dak it-tehm. Tajjeb, dak huwa lest. Ħanżidu ta' dam imqaddet. Ftit prinjoli. L-ħabaq. U dak huwa lest biex inservu iktar tard mal-aġin. Ħanitfih. Mela, sa nkomplu. Hawnhekk ħankompli nagħmel dawn il-lub, kull ma rridu nagħmlu il-majali minuta jew 2 fresh pasta isir verament malaj. U mbagħad inservuh b'dik it-taħlita ta' żejt bit-tehm u sun-dried tomatoes fil-wiċċ. Ħankompli. Jien hawnhekk għandi kollox lest għalikom biex nagħmlulkom dik is-surpriża. Dawk il-cake pops ivet naraw l-affarijiet kollha fuq il-mejda. Illum skoprejt dal-programm kemm nagħmel preparazzjoni għalih. Mela, il-cake pops għandna bżonn il-cake pop sticks nagħmluhom dik iċ-ċokolata li dewwibna. Dawn ħarġu minn ġol friża u ndefsu hekk. Iżda dik sa tibbiss minn l-ewwel minn ovvjament il-kesħa li hemm ġewwa l-cake pop. Tajjeb, ħanurikom 2 malaj. Issa jiena hawnhekk għandi selezzjoni ta' sprinkles differenti, eċetera, eċetera, u koll tistgħu ssibu kulur għal maċ-ċikkolata. Vuj dal-kulur roża, kull ma għamilt hemm kulur partikolari li nżidu maċ-ċikkolata l-bajda. Okay? Issa biex nagħmlu l-cake pops din weħlet, nispera li weħlet sew. Naqbdu din. Indefsuha ġo ċikkolata. Neħu żejjed ara kemm faċli. Tajjeb, u mbagħad naqbdu dawn is-sprinkles ma ġibtx bowl biex ma nwaqqax kull imkien u ġast nagħmluhom hekk ara. U dik nagħmluha fuq karta strazza biex tinxef. Tista' tkun iktar sempliċi minn hekk, ħanagħmlilkom oħra, darba pink. Issa, peress li dawn huma minn ġol friża, ċ-ċikkolata tibda tibbiss minn l-ewwel. Ħara neħu żejjed
Ovvjament ma taġlux kif qed naġġel jien. Għax kultant laqqas nifs ma nieħu. Kara. Salum tista' tixtri loops, tilel, sprinkles kuluri differenti. U dik inħallu hemm. Issa jien għamilt selezzjoni għalikom ara. Għala kemm għamilt, preparajtilkom illum ara differenti. Għamilna lollipops ukoll. Ara x'differenza minn dawn għal oħrajn ara xi ġmiel. Insomma, is-secret dik is-sorpriża. Ħanejdek sa nagħmlu, sorpriża vera sabiħa. Jien illum ġibt dawn il-wart u nixtieq nagħmel xi ħaġa differenti. Mela, il-wart huwa żgħira apposta u l-cake pops dit-darba għamilthom fuq skikek twal. Dawn huma skewers tal-barbecue u li għamilt żbajt istikka ħadra. Issa, ara x'sa nagħmlu għal Valentines Day, issejd li kieku taqla bukettek bħal dan kemm tieħu pjaċir. Ara. U nagħmlu bouquet bil-wart u bil-cake pops. Ara xi ħlew. Palissa nisma' ħafna ħsejjes ġo Soundroom. X'inhu ma jgħidu? Qegħdin jippreparaw l-ordnijiet għal Valentine's Day. Ara xi ġmiel. U dik hija l-idea ara, bukkett magħmul bil-wart u b'xi ħaġa ħelwa. 2 in 1. Jien nkompli bil-mod. Sakemm intkom taraw xi riklami. U x'vera, sur direttur għandna riklami. Mela, ħankompli bil-mod, ħalli tarawh finalment leżdan għandi bżonn naqra ħin ta' ftit minuti, nintaqgħu dal-waqt. U hawnhekk speċjali għal jum San Valentino, preparajt xi ħaġa speċjali llum. Hawnhekk għandna l-bukett tal-wart bil-cake pops, xi ħaġa differenti, jien qatt ma rajt xi ħaġa bħala, vurdiri nisper li toġobkom, hawnhekk għandna l-wart friski hawnhekk u dawk is-stickek bil-cake pops tal-red velvet minn ġewwa. Dan huwa l-bukett ideali kemm għall-mara anke għall-raġel, tistgħu tbidlu l-kuluri tal-wart ukoll tal-cake pops. Dik kienet l-ewwel riċetta tal-lum u jien hawnhekk sa nkompli billi norik il-kumplament ta' riċetti. Hawnhekk għandna il-raviol mimli bil-ġobon, il-ġbejna, għandna il-forma tal-qalb u hemmhekk għandna il-laġina bil-pitravi. U kol għamilna dawk il-cake pops, il-lollipops din tarawhom fuq is-screens palissa ra xi ġmiel, cake pops, lollipops, dik il-riċetta tal-red velvet bil-white chocolate chips. Insomma, dawn huma kollha treats li kulħadd iħobb, speċjali għal-jum San Valentino. Junek sanħallikom nerġgħu nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor. Ciao. Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Hanini, Valio Butter, Le Naturel, All Italia, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Dembi by Greg and Elul.